F'dar il-Mediterranal Konferenzi se jittella kunċert sabiex ifakkar l-45 sena mindu Malta kisbet il-Helsin u baqgħetx bażi militari. Il-kunċert se jkun immexxi minn Maestro Polabela se jkun ispirat minn sensiela interattiva marbuta mal-personalità ta' Mario Laus fuq gazzetti stampati li telenka l-aqwa 20 kanzunetta li kienu popolari f'Malta fis-sebgħinijiet. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li jimgawċ jitkellem dwar l-importanza li l-poplu ifakkar il-memorja kollettiva tal-Festi Nazzjonali dan il-każ ta' jum il-Helsin. 1979 Malta ma baqgħetx bażi militari, imma dak x'kien ifisser? Kien ifisser ħafna affarijiet u allura permezz tan-nostalġija aħna ħankunu qegħdin nagħmlu dan il-kunċert fejn il-melodija tfakkarna f'dak il-perjodu fejn missirietna kienu qegħdin jiddeċiedu. Il-kunċert li se jittellem il-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali fih dan Festivals Malta se jsir il-ġimgħa d-dieħla u se jkun blaħlas għal kulħadd. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara spjega għaliex dal-kunċert ma sarx fil-31 ta' Marzu. Il-31 ta' Marzu din is-sena ġie l-Għid il-Kbir u mbagħad ftit jiem wara l-Għid il-Kbir ġifieri fl-4 ta' April kellna ġurnata importanti ħafna l-pajjiżna li kienet il-ġurament tal-ħatra ta' President. Allura rajna li l-attività tagħna ma tkunx u ma tidħolx f'dawn l-avvenimenti daqstant importanti fl-aħħar mill-aħħar li huma nazzjonali. Fit-tnedija tal-kunċert il-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Ellison Zerafa Civelli esprimu sodisfazzjoni li din l-inizjattiva ħatfakkar avveniment storiku fil-pajjiż bis-sem ta' uħud mill-lifjen artisti lokali. Qalu li ċelebrazzjonijiet bħal dawn huma importanti sabiex jibqa' nfakkar il-kuraġġ ta' min ħadem favur Malta ħilsa.